It-tfal joxew meta jaqraw ktieb mhux tas-soltu u proprju ktieb għal tfal ta' 11 u 12 sena se jkattar l-arfin ta' tfal fuq l-Unjoni Ewropea. Dan il-ktieb li ġie ppubblikat f'Novembru li għadda tqassam f'bosta skejjel u issa tkun tista' ssibu f'59 librerija pubblika madwar Malta u Għawdex. Il-kap tal-Mużek Mendi Falzon ippreżentat dan il-ktieb lill-libreriji pubbliċi waqt avveniment fil-Librerija Pubblika Nazzjonali f'Belt is-Seb. L-istorja tal-ktieb tinvolvi grupp ta' annimali li jarfu li d-differenzi bejnietom ma jxekkluhomx milli jgħixu f'armonija u għażlu li jaħdmu flimkien sabiex ħadd minnhom ma jbati. Din l-istorja hija espressjoni metaforika għal fatt li kull wieħed mill-istati membri għandu l-identità tiegħu permezz ta' kulturi u tradizzjonijiet differenti, iżda mbagħad jaħdem f'komunità waħda. Eluf ta' kopji ta' dan il-ktieb mill-pinna ta' Trever Zara ġew stampati. Sissa stampajna l-fuq minn 7,000 kopja li tqasmu f'diversi skejjel fosthom tal-Istat, tal-Knisja u anki indipendenti biex inkomplu nwasslu l-valuri tal-Unjoni Ewropea u biex permezz tal-fatti u storja li tinvolvi bosta karattri inkomplu nwasslu dawn il-messaġġi importanti tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Carmelo Abela stqar l-Unjoni Ewropea hija għaqda komplessa u għalhekk dan il-ktieb qed jagħti spjega ċara lil uħud fost li żgħar ċittadini Ewropej. Ħalli bekk il-firxa wiesa ta' studenti, però mbagħad l-istudenti jgħaddu anke l-messaġġ lill-adulti nkunu nistgħu nifhmu aktar kif l-istess Unjoni Ewropea tiffunzjona u kif tolqotna ta' kuljum.